Hello, jien Alexia u ninstabu ġewwa showroom tal-Aluwejġi Aluminium. Fejn l-Aluwejġi Aluminium hija l-importatur tal-insect screens dit-taġinjes. Mela, din it-tip ta' insect screen sewwa għaltieqa minn fuq għall-isfel taħdem mod manwali, jiġifieri tħaddimha inti fejn twaqqafha tieqaf sewwa, mela ħannisluha. U għanajdu x-tip ta' net għanda. Din għanda tip ta' net li qiegħda pleated għal-raġuni ħalli meta jonfoħ ir-riħ, ir-riħ jinkiser man-net. Kif ukoll għanda l-strings biex in-net dejjem iżomma aktar dritta dawn it-tip ta' twieqi huma tajbin ħafna għal pereżempju penthouses fejn jaħkimhom ir-riħ jew inkella flezzijiet li qegħdin fil-ħoli u jaħkimhom ir-riħ.